del tiegħek għal il-frua ta' dinja bla ġir. Hawn jint livi rajtajjeb tirani f'meratonja bis-sewwa għaddis. Hawn taħawini b'dak li kell tas-sema li waħħadni ma jibnek l-aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-għodwa tajba, nfakkarkom llum il-ġimgħa, nistgħu ngħidu li hija l-aħħar ġimgħa tas-sena liturġika u x'hekk allura bħal kull nhar ta' ġimgħa l-istedina biex nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu. Is-salib ta' Ġesu li kif kien isejjaħlu San Ġorġ Preck huwa l-ktieb il-kbejr għax hu jgħallimna u jurina iżjed milli jgħallimna mhux jgħallimna biss, jurina dak li hu iżjed importanti fil-ħajja. Jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja, jagħtina l-grazzja eżis ħuti tal-ħajja vera, mhux il-ħajja biss ta' din l-art, mhux il-ħajja tal-affarijiet materjali, imma l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej li għallimna fuq kollox dak li hu iżjed importanti fil-ħajja, jiġifieri l-imħabba, eżis ħuti. Il-mulej li huwa l-mudell waħdieni tal-imħabba vera. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lill-mulej, mhux speċjali għalkemm il-darba fil-ħajja tagħna ma ħabbejniex, għalkemm il-darba forsi konna egoisti, għalkemm il-darba forsi fittixna dak li jaqbel lilna u l-interessi tagħna qabel ma dak li jeħtieġ ħadd ieħor. Ħanieqfu ftit fiskiet u lill-mulej nitolbuh maħfra. Int il-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Nancy Buħaġar. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sina li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb ta' profeta Daniel. Jien Daniel kont qiegħed inħares f'dera li kelli bil-lejl u wara l-erba' tirjieħ tas-sema bdew iqanqlu l-baħar il-kbir u mill-baħar ħarġu erba' bejjem kbar, waħda mhijiex bħall-oħra. L-ewwel waħda kienet qisha iljum bil-ġwienaħ ta' ajkla. Jiena u nħares ġwen ħajja inqalawla, intrafew mill-art, waqfuha fuq riġlejja bħal bniedem u tawa qalb ta' bniedem. U wara kien hemm bima oħra, it-tieni waħda, qisha ors, u waqfuha fuq ġenb wieħed. F'ħalqa bejn sniena kellha 3 kustilji u qalula, kul laħam kemm trid. Imbagħad ħarist u wara kien hemm oħra qisha ljopard b'erba' ġwenħajn ta' tajra fuq daru. Din il-bima kellha 4 tirjus u tawa seta' kbira. Wara dan ħarist fl-istess deriet li kelli bil-lejl u wara kien hemm ir-raba' waħda
bima tal-biża li twerwrek ta' saħħa tal-għaġeb bisnien kbar tal-ħadid, bdiet tiekol u tfarrak u taffeċ il-fdal taħt saqajja. Din kellha 10 tiqrun u ma kienieċ bħal bejjem l-oħra ta' qabilha. Qatt tinħares sewwa lejn il-qrun u wara f'nofshom nibet qarn ieħor żgħir. 3 mill-qrun l-oħra inqalgħu minn eruqhom quddiem dan il-qarn li kellu għajnejn bħal ta' bniedem u fommu ilabla b'ħafna kliem arroganti. Kont għadni qiegħed inħares meta tqiedu xi tronijiet u wieħed xieħ fil-umur qagħad bil-qiegħda. Il-biesu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja ħirġa minn quddiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh, u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa quddiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba infetħu. Jien bqajt inħares imbagħad minħabba l-għajat u l-kliem arroganti li kien qiegħed jgħid il-qarn waqt li kont inħares li l-bima qatluha u ġisimha erduh u tgħu ħan-nar. Lil-bejjem l-oħra neħħewlhom setethom, iżda lilhom ħallewhom ħajjin sa ma jaslulhom il-ħin u l-waqt. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-umur u resquh quddiemu u tawh ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien, ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-Mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ejjun il-Mulej, birku ibħra u xmajjar il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ħut kbir u kull ma jseċ fl-ilma il-Mulej, birku tjur kulla tal-ajru il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku bejjem selvaġġi u mansi kolla il-Mulej, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Alleluja. Alleluja, alleluja. Għawu qalbkom u erfaw raskom għax il-fidwa ta'kom i fil-qrib. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ħarsu lejn is-siġra tat-tejn u s-siġar l-oħra. Malli tarawhom jarmu, intom stess tintebħu li s-sajf diġà fil-qrejb. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li s-saltna ta' Alla hi fil-qrejb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddix. Il-kelma tal-Mulej it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb mhux l-ewwel darba żisħuti li jiġri xekk li x'ħan nisimgħu l-kelma tal-Alla forsi ikun hemm xi parti minnha li nsibuha diffiċli biex nifhmuha. Pereżempju l-ewwel qari tal-lum mhux faċli biex wieħed jifhmu. Huwa parti mill-ktieb tal-profeta Danjel li insejħula letteratura apokalittika bħalma huwa l-ktieb tal-Apokalissi pereżempju, fejn il-kittieb ispirat minn Alla jinqeda b'ħafna simboli biex jispjegalna veritajiet importanti ħafna
u x'hekk fil-fidi tagħna. Pereżempju, ovvjament naħseb li fehmna dik il-parti fejn dak l-anzjan, dak il-bniedem xieħ, ix-xuħija hija simbolu ta' erf u Alla u x'hekk. Dawk l-annimali strambi huma l-qawwiet ta' din id-dinja. Mod speċjali dik il-bima li qed titkellem, dak il-qarn li qed jitkellem, dak il-ħafna kliem, patch page, ħanajdulu hekk u x'hekk. Huwa l-qawwa tal-ħażen li tinqeret quddiem il-qawwa tal-Alla, il-qawwa tal-ħażen. U dak il-bniedem li ġie mressa quddiem ix-xieħ huwa Ġesu, u x'hekk, li lilu jqimu il-ħlejjaq kollha, u x'hekk. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema u baqa' sejjer sax-xieħ fil-omor u resquh quddiemu. Dan huwa Ġesu eżisħuti. U taw ħakma u ġieħ u saltna biex lilu jaqdu kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma l dejjem li ma tgħaddejx u saltnietu li ma tinqeritx. Eżisħuti, is-saltna ta' Ġesu hija l-Knisja. L-ewwel nett Ġesu huwa nnifsu wassaltna. Il-persuna ta' Ġesu bħala bniedem huwa s-saltna li Alla jrid iwaqqaf fid-dinja. U Ġesu huwa preżenti fid-dinja bil-ġisem mistiku tiegħu kif 2000 sena ilu. Ġie fid-dinja bil-ġisem li tagħtu l-Verġni Marija u x'hekk bħala bniedem, meta tela s-sema inawgura preżenza ġdida tiegħu fid-dinja bil-ġisem mistiku tiegħu li huwa l-Knisja. Mela Ġesu huwa preżenti fid-dinja tagħna llum permezz tagħna, eżisħuti. U allura aħna għandna missjoni kbira ħafna il-missjoni li nagħmlu lil Ġesu preżenti fid-dinja. U l-ewwel qabel kollox kif nagħmluh preżenti fid-dinja lil Ġesu? Bl-imħabba ta' bejnietna, eżisħuti. L-ewwel u l-iktar importanti hija l-imħabba ta' bejnietna, li nħobbu lil xulxejn mhux kif tħobb id-dinja. L-ideal tal-imħabba tan-nisran Alla ħares in-nisjan jirraġuna mhux kulħadd hekk jagħmel jew jagħmel bħalma jagħmel kulħadd għax jispiċċa nisrani ta' biċċajt. L-ideal tal-mħabba tan-nisran għandu jkun is-salib ta' Ġesu lejħer iħares u l-mudell waħdini u l-ktieb il-kbir li jgħallimna it-tagħlim tal-ħajja, eżisħuti. U allura illum eżisħuti rridu nġeddu il-fidi tagħna f'Ġesu hekk li wasalna fit-tmiem tas-sena liturġika. Inġeddu l-fidi tagħna f'Ġesu f'din is-saltna tiegħu. Din is-saltna tiegħu destinata li tixteret u tasal sa truf l-art. U rridu aħna lil Ġesu nagħmluh preżenti bil-ħajja tagħna, l-emmena bl-imħabba tagħna l-ewwel qabel kollox, imma wkoll bi kliemna billi aħna stess nisimgħu il-kelma t'Alla, nfittxu nirifmuha u ngħixuha u nwassluha kif nistgħu lil xulxejn u lill-oħrajn b'umiltà u b'rispett, mhux billi nimponu. Il-fidi nisranija ma tistax tkun proselitiżmu ngħidulu hekk li nimponu fuq ħadd ieħor dak li nemmnu fih aħna. Il-fidi tan-nisran ma tistax tkun imposta fuq ħadd. Laqqas il-ġenituri fuq uliedhom, tkun proposta imma nipproponuha iva billi ngħixuha b'mod ġenwin aħna b'tali mod li l-oħrajn jgħidu għana kemm sabiħa l-fidi tan-nisrani. Kemm nixtieq jiena wkoll ngħix din il-fidi, hekk tkun il-proposta tagħna eżisħuti. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum isemmilna parabola sempliċi. Ħarsu lejn is-siġra tat-tejn u s-siġar l-oħra marri tarawhom jarmu, intom stess tintebħu lis-sajf diġà fil-qrib. Qed jgħidilna Ġesu x'imkien ieħor jgħidilna, intom tafu taqraw is-sinjali tat-temp u tan-natura u dan iż-żmien jiġifieri żmien tal-Messija ma tarfuhx mhux hekk. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri kunu għafu li s-saltna t'Alla fil-qrib. Dan frabta wkoll ma dak li smajna l-bieraħ il-qerda ta' Ġerusalem pereżempju, mhux hekk jekk tiftakru. Kunu għafu mena. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddejx. Allura Ġesu jrid jgħidilna llum u x'hekk b'dawn il-kelmiet tant sbieħ u tant qawwija tiegħu li l-ewwel nett qed jgħid lin-nies ta' żmienu li xħut minnhom ikun għadhom ħajjin meta sseħħ il-qerda ta' Ġerusalem.
Però fl-istess kien qed jgħid lilna li il-ħajja fuq din l-art tgħaddi malajr. Tgħaddi malajr. Qegħdin fl-aħħar tas-sena liturġika nindunaw kemm is-snin jgħaddu jitgerbu. U ma noqogħdux attenti nħallu x-xitan jitħaq bina ta' Jeżus u jitħaq bina tafu kejf. Qisu jdaħħlilna f'moħħna b'mod subkonxju ma nar ma nintabħu jiġifieri li jisna ħanibqgħu għal dejjem. U nibdew ngħixu qisna ħanibqgħu għal dejjem. U nibdew nirraġunaw u nintrabtu ma dak li ta' din id-dinja qisna se nibqgħu ngawdu għal dejjem Jeżus ħuti u xi żball kbir nkunu nagħmlu. U għalhekk illum ejjew din il-kelma qawwija ta' Ġesu, is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddejx. Jekk inżommuha f'qalbna. Allura l-kelma ta' Ġesu ta' min jgħozza, il-kelma ta' Ġesu ta' min ħallija ddawwallu moħħu qalbu ħajtu, il-kelma ta' Ġesu ta' min jgħixha, għax min jgħix il-kelma ta' Ġesu biss, jgħix ħajja bis-sens, il-ħajja li tagħna Alla, il-ħajja li titwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Is-saltna ta' Alla tinsab diġà fostna, issa jmiss lilna li nfittxuha u nilqgħu fejn tkun preżenti. Nitolbu għalhekk u ngħidu tiġi saltnatek mulej. Tiġi sabiex il-Knisja tibqa' dejjem il-għarusa fidila ta' Kristu u tkun fid-dinja fjamma li tħeġġeġ u ddawwal. Nitolbu sabiex il-mexxejja tal-popli iħabirku għal dinja aħjar immexxija mill-valuri tal-imħabba tal-ġustizzja u tal-ugwaljanza bejn il-bnedmejn. Nitolbu tiġi sabiex dawk li huma dgħajfa jew qed iħossuhom instabbli u sfiduċjati isibu fil-kelma ta' Alla il-qawwa, l-istabilità u l-fiduċja li jeħtieġu. Nitolbu tiġi sabiex aħna niċċelebraw din l-Ewkaristija bħala dvjatku fil-mixja tagħna li twassalna għall-ikla ta' dejjem fis-sema. Nitolbu inżidu talba minn qalbna għall-Papa il-jum li bħalissa qiegħed it-Turkija u l-qudiem ukoll f'dawn il-ġranet se jżur il-Lebanon biex il-mulej jinqeda bih, biex iġib laqda fost l-insara, biex dak li jistqarru li Ġesu għall-mulej ikunu knisja waħda, merħla waħda, taħt raj wieħed xi ħaġa li forsi quddiem f'għajnejna l-bnedmin tidher impossibbli, imma l-Alla xejn ma hu impossibbli Jeżus ħuti. Ejjew nitolbu il-mulej mena għall-Papa, nitolbu wkoll Jeżus ħuti llum il-ġimgħa x'in nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu fuq is-salib. Niftakru li kultant aħna l-bnedmin ukoll li nħossuna imsamra ma' salib u x'hekk id-batija tal-ħajja. U għalhekk nitolbu għal dawk kutna li bħalissa forsi qed iħossuhom mafġa mis-salib biex ma jaqtgħux qalbhom, biex hekk jissaħħu fil-fidi, biex jitolbu iżjed, biex fuq kollox isibu l-imħabba tal-oħrajn li ssostnihom fil-mumenti diffiċli u nkun waħna Jeżus ħuti li ma nħallu l-ħadd ibati waħdu. Nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali persuni li forsi ttentati biex jaqtaw qalbhom. Ħanieqfu ftit fiskiet u din il-mulej noffrulu it-talba personali tagħna. U Alla ħares din il-familja tiegħek li ta' kuljum tfaħrek u trodlok ħajr fl-istennija ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek ma' l-Ispiritu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem. Bil-misteru ta' l-ilma u mbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin.
Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xort tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek naddafni Mulej minn bżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew missier Qaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġini. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalejk. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħ oħtna Nancy Buħaġar. Ftakar fil-mejtin kollha,
وتدخلهم قديمك في الداول tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja minn għalina. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Stejt kelma waħda u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu iħarisni għall-ħajja ta' dejjem.
Eżis ħut illum il-ġimgħa nqumu bil-wieqfa nsellmu lil Ġesu msallab billi ngħidu flimkien nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu u Alla li tista' kollox intimlina bil-ferħ bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, għamen nitolbuk li aħna qatt ma nfirdu minnek bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem l-ġisem tal-Tagħna Marija dan fil-qabar u nitolbu hekk biex aħna il-Malti nuraw ċejn ta' bilħaq narfu li Ġesu huwa s-Sultan tagħna. Narfu li Ġesu jew nażlu lil Ġesu biex ikun ir-raj tagħna, il-mexxej tagħna, biex fuqu nibnu il-ħajja tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.